hawn ser ikun hawn test elettorali importanti f'livell personali, ħafna. Importanti wkoll fil-livell ta' din il-familja politika li niffurmaw parti minnha, ġifieri fil-livell tal-Partit Nazzjonalista. U qed nitkellmu fuq allura id-data ta' Ġunju 2017. Fid-data ta' Ġunju 2017 jarġa' ikun hemm il-proċess fejn il-poplu Malti jivvota biex jeleġġi is-sitt deputati li jrid li jirrappreżentaw fil-Parlament Ewropew. Bil-liġi elettorali kif inbidlet fis-snin li għaddew hija wkoll fl-istess data fejn nivvutaw ukoll għal kunsilli lokali kollha f'Malta u hawnhekk. Jiena f'dik id-data b'umiltà se narġa' nkun kandidat f'isem il-Partit Nazzjonalista.